Intant aħna l-edina hawnhekk sabiex nilqgħu magħna l-ewwel mistieden għandna fotografu professjonali ħabib antik ukoll u nilqa' miegħi lil Kevin Qasa. Kif inti Kevin l-ewwel? Mhux ħażin għaddejjin. Grazzi tal-istedina wkoll. Grazzi, anzi li lqajt l-istedina tagħna sabiex tkun magħna. Kemm toħodna lura il-karriera tiegħek fil-fotografija li x'inti mhux biss mort fil-fotografija bħala fotografu imma anki bħala għalliem ukoll tal-fotografija. Issa l-karriera min karriera uffiċjali waqfet at about 41 sena. Mamma mia. Għaddejt żgħir u dejjem bqajt għaddej. Però sintendi għadni attiv fuq affarijiet oħra. Jiena ħaġa li nsib tajba huwa li nipprova anke karattru tiegħi dejjem infittex affarijiet ġodda. X'nagħmel, challenges ġodda. Jekk m'għandix isu challenge mbagħad tibda jinnaf tintelaq, tibda titażżen, eċetera, eċetera. Allura dejjem nipprova nadatta għaż-żminijiet li kelli. Kemm ilu li ħadd il-pensjoni, ġifieri anke dawwart ħafna affarijiet. Sew, inti wkoll mort fil-kidba mill-aspett. Mort fil-kidba wkoll, eżattament. Fil-fatt dik kienet ħaġa li batti su xi 12-13 sen ilu. Fejn anke tru meta kont nagħlem il-fotografija anke l-MCAST l-Università u privatament, kont nara ħafna illi pereżempju l-istorja ta' Malta tal-fotografija kienet abbandonata, ħadd kasa kienet qed tintilef. Interessanti li. Kważi ma nkiteb xejn li ftit affarijiet. Ħafna forsi jiftakru Felis u jisu nieqfu hemm. U kien hemm mijiet u kien hemm ukoll fotografi internazzjonali li magħrufin mad-dinja kollha, però laqqas ħadd ma jgħid li bdew Malta. Interessanti. Ġifieri through research, ġifieri wasalt illi biex lajt daw iċ-ċertu stejjer biex ħarġu fl-apert u qegħdin hemm ġifieri akademikament bil-referenzi fil-kotba tiegħi biex dak li jkun jista' jċekkja u jkompli jistudja fuqhom. Importanti ħafna. X'tistudja. Jiġifieri dawn l-aħħar snin intlaqt ħafna fuq dit tip ta' riċerka fil-fatt. Għax kien hemm dan in-nuqqas u rrid qabel ma nitlaq jien għall-inqas jibqa' ċertu informazzjoni sewwa fuq kif bdiet il-fotografija f'Malta, il-fotografi li kien hawn validi u li kien hawn u anke ċertu affarijiet li saru. Pereżempju anke akademikament jiena meta bdejt il-fotografija ma kienx Malma ġo Malta akademikament, ma kien hawn xejn. Ġifieri kulħadd jibda bħala dilettant biex ngħidu hekk. Dik il-kelma, ġifieri bħala. U isek tesperimenta inti jew titħarreġ barra naħseb u xejn. Barra dak iż-żminijiet, ġifieri meta kont bdejt kemm tiflaħ tħallas flus biex tmur fl-università barra, ġifieri ma kienx hemm laqqas dawn l-affarijiet tal-Unjoni Ewropea li forsi jtuk grant ma kien hawn xejn. Allura tiddara tara xi tivvinta mill-kodba saqsi ħafna mill-fotografers fil-bidu tal-karriera tiegħi. Fil-fatt hekk kont nsaqsik, kien ikun hemm fil-bidu kienu jingħalqu għax kulħadd iżomm is-sigrit għalih. Jibża li toħodlu x-xogħol u dak. Fil-fatt hawnhekk qegħdin naraw anke ritratti inti tillekkċerja. Hawnhekk l-MIPP eżatt. Fil-fatt dan huwa premises ir-raħa ġdid illi bis-saħħa ta' 25 sena xogħol kemm kont president tal-għaqda tal-fotografi. Dak ħirnexxina nixtru huwa attwalment tas-soċjetà tal-klabb. Prosit. Allura dejjem kien hemm affarijiet x'tagħmel. Pereżempju din l-oħra li kienet iddejjaqni li ma kienx hawn korsijiet tajbin hawn Malta biex titgħallem fotografija. Meta bdejt anke nirsisti u nippuxxa biex isiru dal-korsijiet, bdejt niġi attakkat ħafna jien anke minn fotografija oħra, l-istess storja għax qed tallem il-ħadd ieħor għax mhux biżżejjed xogħol. Is-soltu. Li hija ħasra jiena nemmen. Thank God ma tantx nagħti kasom dal-affarijiet tibqa' għaddej. Jiġifieri hu finalment irnexxielna bis-saħħa anke ta' ċertu Stephen Vella li kien direttur l-MCAST, irnexxielna nagħmlu degree ġo l-MCAST tal-fotografija. Kienet l-ewwel waħda akademika qabel ma kien hemm xejn. Prosit. U llum anke hemm ċertu diversi credits li tista' tagħmel ukoll l-università. L-interess huwa fiż-żgħażagħ jew inkella f'nies ta' ċertu età? Ngħidu hekk. Il-fotografija diffiċli tant qed tagħmel qabżiet malaj issa sewwa f'teknoloġija u sewwa fil-ħsieb. Il-mobile l-ewwel id-diġitali bidel
il-sitwazzjoni blikra. Jien naħseb imma il-fatt, ma nafx taqbilx miegħi, il-fatt li qabel kien ikollna dik iċ-ċertu eċitament, inti ħadd ir-ritratt. U tistenna. Tistenna biex ħadd iżviluppa, tara jekk ġiex tajjeb. Aħna minna ħatana ġifieri qed ngħid bħala anti tal-familja. Stess, ma tafx jista' jmur ħażin. Illum il-ġurnata l-fatt ħadtu r-ritratt, inti rajtni nieħu ritratt qabel bdejna. Dak il-misteru ntilef. It's totally another ball game. U issa bil-famus AI li diħel, se tkun tarġa Pandora's kif jgħidu l-Ingliżi Pandora's box oħra miftuħa, ġifieri ma naf fejn se mmorru. Mhux il-fotografija biss, l-arti viżiva kollha. Tant qed iżżid fil-perfezzjoni dal-aħħar ħareġ programm u se nsemmih, imma ħareġ programm li huwa għandu jaqsam mal-AI li huwa fenomenali. Huwa b'xejn. Tista' tagħmel kollox bih, ġifieri. U kollox b'kidba. X'inhu dal-AI? Forsi ħafna minn nies jisimgħu l-AI. Forsi għaliex ħafna fil-dak tiegħi huwa l-AI huwa l-iktar Artificial Intelligence. Imma da huma programmi tant huma evoluti li inti tikteb xi trid ġor ritratt u r-ritratt, il-programm jażillek ħafna biċċiet ta' ritratti minn database ta' biljuni, jekk mhux triljuni ta' ritratti. U jikkomponejlek da' ritratt. U lest. U lest tista' terġa' tirtokka, tista' terġa' tirranġa' ħnaqra jekk ma jogħġbokx tgħidlu tieni 3 verżjonijiet oħra. Għal-mod tal-kelma nista' ngħid jien ara, l-ġimgħa l-oħra mort il-Ġappun għal-mod tal-kelma u ma tkunx mort il-Ġappun. Hawnhekk qed narawk fil-fatt anki barra mixtutna xejn. Għax kont nagħlem anke barra ġifieri pereżempju għax dejjem kont hawnhekk pereżempju ċ-Ċina. Kont mort niġġaġġ exhibition ta' fotografija ta' 70,000 ritratt. Mamma mia. 70,000 physically ġifieri. Kif qed naraw hemmhekk inti? Tidol kienu għamlu sistema ġifieri biex tipprova tnaqqas mill-ewwel, imma kienet 4 tiem. Ritratti għajnejja moħħi u kollox. Imma esperjenza sintendi. Għaw per eżempju kienu ġew id-Discovery Channel Malta, kont għamiltilhom il-loġistika ta' ċertu xogħol. Hawnhekk l-Indja ma' second in command wara d-Dalai Lama. Dan huwa l-economical advisor ta' Dalai Lama li huwa għandu kważi iktar power minn Dalai Lama. Għax huwa l-economic. Eżatt. Kont nagħmel ħafna pereżempju l-Armed Forces ta' Malta, l-AFM, kont nagħlimhom il-fotografija tal-press biex jiġdu ritratti ta' inċidenti u dal-affarijiet. Sewa. Kont idħol f'ħafna affarijiet. Da ritratt huwa xi ħaġa li ftit forsi jarawh hija l-photo finish tal-marsa ta' żwiemel. Wow! Dak kien l-istess kont għamilt xi 3 snin immexxija jien u kienet uġieħ ta' ras kbira ġifieri għax il-magna ma tantx kienet perfezzjonata wisq. U xi kultant tieqaf. Immaġina jidħlu viċin il-żwiemel ħadd ma jaf mir-rebaħ. Żgur, kulħadd jgħid li hu. Mhux l-ewwel darba niġu l-pulizija. Il-mamma mia. Danna kif konna titkellmu fuq il-kotba huwa l-aħħar ktieb li ħriġ reċenti li huwa l-protagonisti tal-fotografi Maltin ta' wara t-tieni gwerra minn 1945 il-qudiem. Dawn huma ishom pen portraits ta' kull fotografu li ħafna minnhom ħdilt magħhom jew kont nafhom għax dawn huma reċenti. Eżattament. Qed tifhem allura ħafna informazzjoni u bekk daw se jibqgħu anke l-studenti biex jirriċerkaw. Għax pereżempju ħaġa li kienet iddejjaqni anke meta qed nagħllem fiha l-Università u l-imkas. Pereżempju semmilhom l-istudenti itkellmu fuq fotografu favoritu dejjem joħorġulek fotografu barrani. Isna aħna m'għandna xejn hawn Malta. Għandna daqsdaw fotografi. Ma jafux. Allora, l-idea kienet illi dejjem nipprova nibqa' nagħllem u nibqa' nqajjem l-awareness tal-fotografija Maltija. Ħaġa li ftit forsi jafu minn mhux intis f'dawn l-affarijiet, illi l-fotografija Malta daħlet bis-sena wara li ġiet inventata. Ġifieri fejn soltu aħna dejjem tard. Jiġifieri tajjeb li ngħidulhom meta kien dan? 1840. 1840. U l-fotografija ġiet inventata Franza 1839, ġifieri ġast sena wara daħlet Malta. Kombinazzjoni. U min kien il-fotografu li kien Franċiż? Kien Franċiż li kien hawn Malta? Għall-imperatur Franċiż hawn, ġifieri kien ipinġi. Sewa. ċertu Vernet. Fil-fatt huwa pittur famuż ġifieri. U meta ġiet inventata l-kamera l-ewwel darba fi Franza, da kien għamel deal ma' min għamel il-kamera biex silfu l-apparat
biex mar l-Eġittu u beda jiġbed ċertu landscapes u biex jużon fil-pittura. Sewa. On the way back kellu jaqaf Malta l-kwarantina bil-fors. Sewa. U sakemm kien fil-kwarantina għamel ġiex ritratti tal-istatwa ta' Villena. Mela fl-Arkivi Nazzjonali se nsibu l-vapur probabbli li daħal bih. Il-vapur minn hemm fil-fatt, ġifieri bil-nies u anke meta ħareġ. Ekku. Ir-ritratti ma nstabux ħasra nafu li ġibed ġiex ritratti għaw dak iż-żmien mhux billa negattiva, ġifieri ritratt kien ikun fuq ġieġ u fuq plejt kbir, ġifieri. Wieħed ingħata lill-Gvernatur Ingliż dak iż-żmien u liħor lill-Librerija Pubblika. Elqas daw qatt ma nstabu. Kevin, inti minjera, jina nixti għanna program sħiħ biex nkomplu nitkellmu għax hemm ħafna informazzjoni, imma sfortunatament il-ħin huwa dejjem kontrina. Inti għamil diversi pubblikazzjonijiet, imma qiegħed fil-proċess finali għal-ktib li jmiss. Għal-ktib li jmiss, u bin jinteressa l-istorja kollha, sew tal-fotografija, sew ukoll il-karriera tiegħi x'għamilna tul iż-żmien. Ekku. Dal-ktib huwa hekk, huwa autobiografija tiegħi, ġifieri huwa ktib again goff fi 400 paġna. Mamma mija. Fih kważi kitba da' żewġ teżijiet. U xi 500 ritratt ġew fih. Hawnhekk qegħdin naraw wieħed mill-kodba tiegħek. Il-faċċata, ġifieri il-faċċata u l-cover u l-wara. U straight to the point. Għax jiena ħodt nitkellem dritt ħafna. Jien ma tantx indur mal-lewża wisq. Meta se jsir se jiġi varat dan? Il-lont se jiġi varat derwaqt f'Ottubru u ikun għall-bejħ ġifieri minn hemmhekk il-qudiem. Proset. Qabel ma nikkonkludu, hemm xi ħaġa li tgħid għamilt ħafna affarijiet, imma li għadni ma għamiltiex u nixtieq nagħmilha. Iva. Li hawn Malta jsir mużew tal-fotografija. Li niġġieled għalih u li nkellem il dak u l-ieħor u kulħadd snin kbar. Sissa għadna ma wasalniex. Nittamaw aħna qegħdin hawnhekk li ara fil-fatt għandek ħafna żgħażagħ hawn li qed jgħidulek. Hemm l-affarijiet lesti hemm ħafna kollezzjonijiet inkredibbli, pereżempju hemm kollezzjoni ta' kameras li kollha jaħdmu ta' 2400 kamera, ġifieri daw m'għandux fejn qiegħdu. Mamma mia. Ġifieri kif ikun hawn post żgur illi se jkun. Nittamaw dal-appell fil-programm tagħna komplimenti ma jaqax fuq widnejn torox. Nisperaw s'issa ħafna torox, ġifieri. Kevin, grazzi li oġbok tkun magħna u nawguralek aktar u aktar suċċessi u aktar ħidma. Grazzi ħafna. Se mmorru għal ftit momenti ta' riklam imbagħad inkomplu b'aktar mistednin.